illi naħdem fuq innifsi, però mhux qed iħossni aħjar. Li inti tfiq li inti taħdem fuq innifsek ma jfissirx li ħatħossok aħjar. Li inti tkun iktar kalm hija ħila li titgħallem, mhijiex emozzjoni. Li inti qed tħossok imdejja, qed tħossok imweġġa, qed jitilgħu memorji tal-passat u xorta jqabduk dieqa. Imma m'intix qed tixrob, m'intix qed tieħu l-coke, m'intix qed tiġġieled, m'intix qed tmur tixtri affarijiet online biex tħossok aħjar, dak huwa li tfiq. Mhuwiex li ma tħoss, huwa li ma tirreaġixix b'impuls biex tneħħi jew tevita li tħoss l-emozzjonijiet ta' dwejjaq, ta' dieqa, ta' diżappunt. Ma meta inti qiegħed tfiq ifisser li ħatħoss l-emozzjoni xorta, però flok qed tmur għal pattern li kellek qabel li tixtri affarijiet online jew inkella tixrob jew inkella taqla ġlieda, qiegħed titgħallem toqgħod ma' dik l-emozzjoni u ma tirreaġixix għal dik l-emozzjoni. Għax meta inti qed titgħallem tibqa' fil-kalma anke meta tħoss emozzjonijiet li jweġġawk, emozzjonijiet li huma tqal, emozzjonijiet li huma diffiċli, hemmhekk inti mbagħad għandek għażla, tista' tagħmel għażla. Xorta tista' tmur tixtri, imma mort tixtri għax għandek bżonn xi ħaġa biex tħossok aħjar, mhux dak il-ħin bħala reazzjoni biex tevita li tħoss. Allura meta inti qed tinduna li ma dekx tirreaġixxi b'impuls, hemmhekk inti bdejt fiq. It-terapija li taħdem fuq hekk innifsek ma jfissirx li ma tħoss u ma jibqax jaffettwak emozjonalment dak li għaddejt minnu.